Is-saċerdot ma jridx jibżal bil-pritki tiegħu jkun bħal Kristu sinjal li jmaruh. Sinjal ta' kontradizzjoni. Ġesu, anka f'ċirkustanzi jibsa, meta l-apostli ma femux ma dawwarx it-talim tiegħu, però qal tridux titilqu intom ukoll. Ċertament il-mulej mhux dak li rid ikeċċi n-nies, però il-mulej mhux dak li jagħmel kompromessi mal-verità. L-aħħar ħaġa dwar il-katakezi ta' San Ġwan Marija Vianney li jinnota Ġwanna Pawlu T f'din l-ittra qed nirriflettu fuqha hija li San Ġwan Vianney kien jipritka żbuħija tal-virtù u l-krua tal-vizzju. San Ġwan Marija Vianney kien terzjarju Franġiskan eżisti u jista' jkun li anka dan l-elementi ħadu mill-ħajja ta' San Franġisk fejn fil-kitbiet tiegħu jgħidilna li anka fil-predikazzjoni tagħna għandna propju nuru l-krua tal-vizzju u żbuħija tal-virtù. U naħseb anka dina fil-predikazzjoni tagħna. Fejn jidħol il-vizzju u l-virtù, irridu nkunu ftit aktar radikali l-mod kif aħna nitkellmu, għaliex xi kuntant speċi ta' wieħed jitħassar forsi dak li jkun, u forsi jgħid immessa vizzju dan daħal fih diffiċli ħaġa oħra u umanament mhux daqshekk possibbli, iva u jien nispiċċaw li billi narargumentaw b'dan il-mod jgħaddi kollox. Nispiċċaw niskużaw kollox, mentri il-mulej lilna ma jiskużanix, il-mulej jaħfrinna. Il-mulej konxju ta' djufija tagħna u jaħfer in-nuqqas tagħna. Però Alla, jekk jiskużak m'hemm xejn jaħfirlek. Fuq is-salib Ġesu ma skużanix, fuq is-salib Ġesu ħafrinna. Allura il-vizzju fil-ħajja tagħna irridu nitkellmu dwaru fil-predikazzjoni u nuru però żbuħija tal-virtù. Il-predikazzjoni tagħna ma tix tkun hemmhekk li nikkundannaw in-nies, li naqtaw qalb il-poplu ta' Alla, naqtaw qalb dak li huma mbedin minn Kristu mill-Knisja. Ma nurhom iżbuħija li jkollhom il-Ġesu, iżbuħija li jgħixu ċertu virtù fil-ħajja tagħhom, kemm jibnihom bħala persuni umani aħjar, insara autentiċi, nies li jħobbu fil-verità l-Alla li l-manfushom il-proxmu u l-ħolqien. Allora importanti li anka l-predikazzjoni tagħna tkun waħda verament bilanċjata, li mhux dejjem nitkellmu u nikkundennaw il-ħażen imma anke dak li huwa tajjeb infaħru l-poplu tal-għalih u ngħinuh jikber fih. San Ġwan Marija Vianney eżistijaj il-Papa jinnota li l-predikazzjoni tiegħu kienet twassal kif diġà għedna għal konverżjoni. U għal daqstan San Ġwan Marija Vianney allura mal-predikazzjoni tiegħu kien jatti ħafna ħin ukoll għas-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Fil-predki tiegħu jgħidilna l-Papa kien iħeġġeġ in-nies għall-indiema u għall-konverżjoni. U naħseb dan huwa aspett tal-predikazzjoni illi rridu naqbduh b'serjetà kbira fil-ħajja tagħna u fil-predikazzjoni tagħna bħala saċerdoti. Għaliex aħna ma nistgħux li l-pritki tagħna rriduċuhom irridu nagħtu xi soluzzjoni n-nies. Ħafna drabi s-soluzzjoni tinsaf li l-bniedem irid jikkonverti quddiem Alla. Il-bniedem irid jitbiddel. Irid jitbiddel u ma nardux inħalluh komdu kif huwa. Irridu niskomodaw, il-kelma talla tiskomodana, iċċaqlaqna. U aħna rridu nuru din l-isfida u nagħmlu sejħa għal din l-indiema. Għaliex il-predikazzjoni tas-saċerdot hija tkomplija tal-predikazzjoni ta' Kristu. Jew aħjar huwa Kristu li jkompli xandar kelmtu permezz tas-saċerdot. Saċerdot li huwa fidil għall-kelma ta' Alla, neċessarjament bil-fors li tisejjaħ il-bniedem biex jitbiddel biex jikkonverti, mhux biex jaddatta, mhux biex jirranġa xi ħaġa mill-ħajja tiegħu, però biex jibdel ħajtu b'mod radikali u b'mod totali. Jekk aħna naqbdu eżistijej, ħafna issues illi s-soċjetà tagħna għandha llum fir-realtà naraw li l-bniedem bżonn jikkonverti. Pereżempju kemm nisimgħu fuq il-kwistjoni tat-tibdil tal-klima. Ovvjament minnu responsabbli mill-aspett politiku ekoloġiku jipprova jipproponi soluzzjonijiet viabli fuq dan l-aspett. Però fil-verità dak li hemm bżonn hu li l-bniedem irid jikkonverti mill-qalb tiegħu li jitgħallem li hu mhuwiex is-sit tal-ħolqien, is-sit tal-ħolqien huwa Alla, li hu jrid jirrispetta lill-ħolqien, li hu jrid iżomm postu fil-ħolqien, imma din hija bidla, hija konverżjoni, bidla fil-mentalità, li inti taċċetta li hemm Alla li hu l-ħallieq, li hu l-kreatur u inti m'intix il-ħallieq, inti kreatura. U tissottometti lilek innifsek għal fatt li inti kreatura. U tingħaqad solidarjetà ta' maħabba mhux biss mal-bniedem imma wkoll mal-bqija tal-ħolqien. Imma dan ifisser li inti tikkonverti, tifisser li inti tagħmel mixja, inti tagħmel bidla fil-ħajja tiegħek. Għax ħafna drabi aħna nippruvaw insibu soluzzjonijiet li aħna nibqgħu ngħixu ħajja komda pereżempju u nagħmlu inqas effetti ħsara. Irridu nitbidlu u dil bniedem ma jridx jismaħħa li jrid jitbiddel. Għax aħna kollha kemm aħna komdi fil-bejta tagħna, aħna kollha kemm aħna komdi fid-drawet tagħna, aħna ma rridu nibdlu xejn, ma nħallux il-Alla jibdilna. Però fir-realtà hemm bżonn ħafna affarijiet. Jekk pereżempju naraw il-kriżi ekonomika,
li qiegħda fiha id-dinja bħalissa. Maħniex ħansolvuha b'xi ħafna soluzzjonijiet, nistgħu nieħdu ħafna miżuri u naqsu ħaġa oħra. Però fil-verità dak li hemm bżonn hija l-konverżjoni tal-bniedem li ma jkunx gridi, li ma jkunx jaċċanna l dil-kilba l dir-riba tal-flus. Problemi din f'qalb il-bniedem eżistijaj. Irid jikkonverti, irid jitbiddel. L-istess fejn tidħol il-kwistjoni tal-paċi. Aħna nistgħu nagħmlu ħafna diskorsi fuq trattati, nistgħu nagħmlu ħafna diplomazija, nistgħu nagħmlu ħafna dialogi, ċertament huma tajbin, però fil-verità biex ikonna l-paċi irid ikonna l-konverżjoni qabel. Il-bniedem irid jitbiddel, il-bniedem irid jikkonverti. L-istess ħaġa l-problemi li għandna fi żwieġ. Koppja tista' tmur għal counseling, ħaġa tajba għaxtejna, però fil-verità il-bniedem iridu jitbiddlu l-koppja biex jgħixu flimkien. Iridu jitbiddlu, mhux kwistjoni għandek raġuni għandek tort, int trid titbiddel. U għalhekk il-messaġġ ta' Ġesu fil-bidu tal-predikazzjoni ta' San Ġwan Vianney fil-ministeru tiegħu kien messaġġ qawwi penitenzjali. Hemm bżonn li nindmu mid-dnub tagħna narfuh u nikkonvertu. San Ġwan Maria Vianney kienet kelma li kienet ta' spiss fuq fommu li kien jilxandar il-konverżjoni u l-bżonn tal-indiema. U għax kien konvint, mhux emmen fil-verità, li din hija proċess li twaslek fil-Knisja u l-mulej jaħfirlek u jinek tikkonverti fil-Knisja, San Ġwan Maria Vianney jinnota Ġwanni Pawlu II kien iqatta sigħat twal biex ngħidu hekk disponibbli ħalli jħabbeb il-nismalla fis-sagrament taqrar. Il-Papa jinnota li ġili jagħmel 10 sigħat, 15-il sigħa u ġili iktar iqarar. Ma speċjali meta anka l-fama ta' qdusija tiegħu ġibdet Pellegrini li ma kinux biss minn Ars, ma kinux biss minn Franza, imma kienu mill-Ewropa. U kienu mill-bqija tad-dinja li kienu jmorru għandu. San Ġwan Maria Vianney allura eżistijaj mal-predikazzjoni, mad-disponibilità tiegħu għas-sagrament tal-qrar kien iżid ukoll eżistijaj il-bżonn tal-mortifikazzjoni. Dina forsi xi ħaġa li naraw outdated, naraw ħaġa antika, naraw ħaġa li m'għandha xejn jixtoffri. Fil-fatt eżistijaj il-qaddisin juruna din il-bluwa. Mhux biss li kien jipriedka biex nies jikkonvertu, mhux biss li kienu available għal-qrar biex nies iqerru, però nnifsu kien jagħmel sagrifiċċji sawm u penitenzi għan-nies biex jikkonvertu. Din hija sejħa eżistijaj illi San Ġwan Maria Vianney għexa fuq livell fiżiku, id-tbattija tiegħu offrija l-konverżjoni ta' dawk li l-mulej fdalu fidejh, u fuq livell morali. Kien ibati ħafna minħabba dnub tan-nies. U kien ibati ħafna meta jara li n-nies iqerru mingħajr indiema vera. Fil-fatt kienu ħobb nibki għax intom ma tibkux. Nibki għax intom ma tibkux. Jien nibki għaliex intom ma tibkux nubietkom u nibki minn flokkom u nibki għalikom. Jiena naħseb eżistej li dawn it-tliet aspetti li Ġwanni Pawlu II jorbothom flimkien dwar il-kurat ta' Ars, il-predikazzjoni, id-disponibilità l-qrar u l-mortifikazzjoni, is-sagrifiċċji li l-qassis irid joffri, l-saċerdot irid joffri, faqda ma' Ġesu saċerdotu vittma fuq is-salib għall-konverżjoni tan-nies, ma nistgħux nifirduhom mi xulxin u huma indispensabbli ma nistgħux ngħaddu mingħajrhom jekk verament irridu li l-bniedem tal-lum jikkonverti. Ħafna mill-konverżjoni tan-nies tiddependi mis-saċerdot. Mis-saċerdot kemm qed iwassal il-kelma ta' Alla mhux il-kelma tiegħu. Is-saċerdot kemm qed iħejji n-nies għall-konverżjoni fis-sagrament ta' qrar jakkumpanjhom fil-konverżjoni u kemm is-saċerdot qed ibati għall-konverżjoni tan-nies, kemm qed joffri jagħmel minn ħajtu offerta Ewkaristija ġisem moti għall-oħrajn kif jgħidilna Ġesu fit-twaqqif tas-sagrament tal-Ewkaristija sabiex in-nies verament jikkonvertu.